Sinjuri l-odwa tajba nilqawkom mill-lokalità ta' Ħaltarxien għal din il-laqa politika. Insellem minn hawnhekk l-udjenza preżenti kif ukoll is-segwaċi ta' Facebook Live u t-telespettaturi ta' One. Nibdew mill-ewwel din il-laqa politika billi nsejjaħ sabiex nisimgħu l-ewwel diskors tal-kirurgu Joe Etienne Abela. Bonġu, u grazzi ta' din l-istedina. Minn hawn insellem lis-semmija tagħna fuq il-mezzi tax-xandir. Għadruni, din hija l-ewwel darba li qiegħed nindirizza attività politika u xi ftit roda mhux bil-bard biss. Bajn fuq l-istorja konxju tal-fatt li hawnhekk f'Ħaltarxien qegħdin għaddell tal-ġigant tal-politika Maltija, il-Perit Mintoff. Onorat ħafna li feluq il-100 sena mit-twaqqif tal-Partit Laburista qed nassoċja ruħi ma' moviment li d-definizzjoni tiegħu hija l-kisba tal-ħelsien tal-poplu tagħna. Il-kisba tar-Repubblika, id-dekor tax-xogħol għal kulħadd, is-serħan tal-moħħ lill-anzjani u lill-batuti, is-solidarjetà, il-ġustizzja soċjali, l-ugwaljanza tal-ġeneru u l-għarfien tal-minoritajiet, il-libertajiet taċ-ċittadin, ewlenija fosthom, il-libertà ta' kuxjenza. U bosta merti oħra li lilna sawruna bħala Maltin u għawċin. L-ideali li lili jagħmluni kburi li jiena ċittadin Malti. Tafu li jiena konsulent fil-kirurġija u xogħli ilaqqani ta' kuljum ma' mart serju f'kull faxxa tas-soċjetà. Fi ftit kliem għandi 3 dmirijiet. L-ewwel wieħed hu li jintejjeb u ntawwal il-ħajja tal-pazjenti kontra kull diffikultà. Mingħajr ma nħares lejn uċuħ, mingħajr ma nħares lejn kuluri. It-tieni hu li niffurma il-kirurgi tal-futur biex il-qudiem pajjiżna ikollu lil min jieħu ħsiebu. It-tielet hu li flimkien ma' sħabi nolli il-profil u l-avvanz tad-Dipartiment tal-Kirurġija. Fuq il-COVID żgur li smajtu ħafna u probabbli aktar milli tixtiequ. Imma ma nistax bħala tabib ma ngħidx kelmtejn fuq is-sitwazzjoni. Qabel xejn, minn hawn, insellem lill-frontliners kollha imma speċjalment l-istaff tal-ITU. Il-frontliners huma dawk in-nies li jipproteġuna, jikkurawna, isalvawna. Għalhekk jistħoqilhom kull konsiderazzjoni, kull rispett. It-tieni, ninża l-kappell lid-Deputat Prim Ministru ħabib tiegħi Chris Fearn li jirnexxielu iżomm rekord mondjali tal-att ta' swab test per capita maħduma kuljum. U dan mhux ġimgħa, dan mill-bidu tal-epidemija sa issa stess. Nammira l-ħeġġa l-għaqal l-effiċjenza tiegħu biex jikseb għalina l-vaċċin. Dan huwa l-unika arma sewja u konkreta li sertejn lil pajjiżna biex jerġa' jiġi lura fuq saqah. Nitnikket nisma' teoriji mhux bażati fix-xjenza. Nitnikket nisma' tmaqdir mhux fondat min-naħa l-oħra. Il-kritika f'waqta importanti, imma l-Ministeru tagħna jirċievi ċertifikati ta' ħila minn niesna u minn pajjiżi barranin. It-tielet punt li nixtieq nagħmel f'dan ir-rigward hu mmirat għall-futur. Il-Gvern ta' Robert Abela ilu iseffaq wiċċu ma' din it-traġedja
mill-ewwel ġimgħat tal-ħatra tiegħu. Robert Abela, Prim Ministru żagħżugħ, ma beżax jilqa' l-isfida head on. Nammirah il-kapaċità tiegħu li kontra kull diffikultà irnexxielu jżomm pajjiż maqut u stabbli, stabilità li maħniex qed narawha f'pajjiżi b'ekonomiji wisq ikbar minn tagħna. Ejja ħanaħdmu miegħu ħalli la darba noħorġu minn dan is-saram nilħqu u saħansitra nisbqu ir-records ta' dawn l-aħħar snin ta' Gvern Laburista. It-tkattir tal-investiment, l-infrastruttura, it-turiżmu, il-flus fl-idej u qatt kważi ineżistenti. Ma nistax f'dal-ewwel indirizz tiegħi ma nsemmix lill-Gżira Awċija. Għalkemm noss lil Taslima bħala il-belt adottiva tiegħi, jiena nibqa' Awċi u gburi bl-identità tiegħi. Insaqsi kif jista' xi darba Għawdex jerġa' jmur lura għat-telqa tal-passat. Robert Abela ħatar 3 ministri Awċin. Daqshekk huwa kommess li jtejjeb is-sitwazzjoni partikolari tal-gżira tagħna. Meta ġrat fl-istorja ta' pajjiżna li din id-daqsxejn ta' gżira ikollha 3 ministri, mhux biss, u membru fil-Parlament Ewropew kollha fl-istess ħin. Ejja nkunu kburin. Ejja napprezzaw il-fatt li l-fiduċja li aħna urejna b'maġġoranza Laburista ġiet apprezzata u saħansitra premjata. Ninsab konvint li Anton, Justin, Clint u Josien iwettqu l-impossibbli sabiex jagħmlu ġieħ lil dan il-gvern u lil pajjiżna. Rajna li l-Għawdex jiġġedded bħala attrazzjoni kontinwa. Rajna li l-Għawdex ikompli jissebbaħ fl-aspett rurali tiegħu. Rajna l-ingaġġar tar-raba vapur li sewa tamanna mis-sema għalina l-Awċin u l-Maltin ukoll. U skemi tal-Gozo Channel b'nollijiet imraħsa għaċ-ċittadini Maltin. Ħansemmi żewġ eżempji oħra, it-trasformazzjoni taċ-ċittadella. Għalija tassew meravilja li s-saħħar u tagħmilni tassew gburi li jiena rabti. Għadna ħerġin minn żmien il-miliet. Nistqar li s-siefer kemm is-siefer għajla ser issib tiżjin ta' kwalità u atmosfera sbaħ minn tagħna. Baqa' xi jsir? Ġenna fuq wiċċ l-art maħniex, imma l-isforz tal-Gvern Laburista f'dan l-aħħar snin jixed viżjoni, impenn serju. Din gżiritna għandna nkomplu nħarsuha fl-ambjent u tradizzjonijiet tagħha. Ejjew ninkoraġġixxu aktar żvilupp, imma ejja nagħmluh sostenibbli. Ejja nżommu l-inizjattiva, l-ideat friski, inkomplu ninvestu fl-isports u r-riċerka. Inkattru proġetti għaż-żgħażagħ u ma ninsewx lill-anzjani tagħna li għaddewna dil-gżira b'tantoża. Ejjew inkomplu naħsbu f'ħutna b'xi forma ta' diżabilità u ninkluduhom b'mod attiv, konkret. Ejja nesprimu l-ideal tagħna ta' paladini tal-ġustizzja soċjali, inħarsu liż-żgħir u lill-batut. Inkomplu naqtaw il-burokrazija żejda u neħilsu darba għal dejjem mill-prekarjat. Jien fiduċjuż li Gvern Laburista huwa l-uniku garanzija li tawgura futur xieraq għal Għawdex u għal Malta kollha. U hawn nagħlaq billi nirringrazzja lill Partit Laburista għal dan l-ispazju. Nixtieq minn qalbi nirringrazzja lil Robert Abela, Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha. Nirringrazzja lilkom ilkoll u semmija fuq il-mezzi tax-xandir. Nawguralkom saħħa u slim.
Grazzi hemmhekk il-Kirurgu Joe Etienne Bela nsejjaħ issa sabiex nisimgħu id-diskors ta' Alex Aġu Saliba li huwa membru parlamentari Ewropew. Bonġu għalikom. Hija verament okkażjoni speċjali għalija llum illi dalgħodu nitkellem hawnhekk f'raħal twelidi ħal Tarxien. Għaldaqstant nixtieq billi nibda billi nsellem lilkom kollha preżenti imma b'mod speċjali nsellem it-Tarxiniżi kollha illi dalgħodu naqdu magħna. Ħal Tarxien raħal bi storja kbira li tmur lura eluf ta' snin. Raħal però li għandu marbut ma' ismu wkoll żewġ mexxejja kbar tal-Partit Laburista. Il-Perit Dommintov illi għal snin twal għex fostna f'dan ir-raħal u kif ukoll lil Pawlu Boffa li kien miżżewweġ Tarxiniża bħalna, kien tabib illi ħadem f'dan ir-raħal u min jaf kemm daħal fid-djar ta' Tarxiniżi bħalna u kif ukoll illum jinsab midfun fiċ-ċimiterju tagħna tal-Erwieq f'Ħal Tarxien. Żewġ mexxejja illi xelu fi qlubna fjamma ta' mħabba. Fjamma ta' mħabba lejn il-klassi tal-ħaddiema. Żewġ mexxejja li kienu pionira fil-ġlieda sabiex il-ħaddiema tagħna jingħataw drittijiet bażiċi, drittijiet bħal li jekk iweġġgħu fuq il-post tax-xogħol jiġu kompensati. U drittijiet bħal dawk illi il-ħaddiema u dan dritt illi beda jaħdem fuq Boffa u wara Komplamintov, illi ħaddiema tagħna m'għandhomx jiġu sfruttati billi jaħdmu sija twal għad-detriment tas-saħħa tagħhom, is-saħħa fiżika, is-saħħa mentali tagħhom. U llum huwa dmir tagħna. Huwa dmir tagħna illi nkomplu nibnu fuq dak illi ħallewna b'tant sagrifiċċji il-mexxejja tal-partit tagħna, b'tant sagrifiċċji li ħallewna mis-sirijietna. Huwa dmir tagħna bħala rappreżentanti tal-Partit Laburista illi nkomplu naħdmu sabiex nassiguraw lil ħaddiema tagħna dejjem jingħataw dinjità u ma jiġux trattati daqs illi kieku kienu xi robots jew magni. U kien għalhekk illi sa mill-ewwel ġurnata illi ġejt elett fil-Parlament Ewropew u anke qabel ħdimt u nexxieli nikkonvinċi wkoll sabiex dak illi ġildu għalih Boffa, dak illi ġilet għalih Mintov, ikun protett ukoll fir-realtajiet illi qegħdin jgħixu illum il-ġurnata il-ħaddiema tagħna. Dak illi gvernijiet Laburisti mexxew il-qudiem illi ħaddiem m'għandux jaħdem aktar minn 48 siegħa fil-ġimgħa, dak illi ħaddiem wara 11-il siegħa tax-xogħol għandu jingħata il-ħin tal-mistrieħ tiegħu, għandu jiġi wkoll protett fir-realtajiet illi llum il-ġurnata l-ħaddiema tagħna fid-dinja diġitali fejn saret in-norma illi waqt il-ħin tax-xogħol meta l-ħaddiema tagħna ikunu qegħdin jistrieħu jgawdu l-familji tagħhom jiġu bombardjati minn messaġġi, minn telefonati, minn emails. U din il-ġimgħa permezz tal-vot qawwi illi ksibt fil-Parlament Ewropew favur il-liġi tar-right to disconnect tajna rebħa lil ħaddiema kollha madwar l-Unjoni Ewropea, miljuni ta' ħaddiema. Però tajna wkoll prova oħra ċara illi l-Partit Laburista mhux biss f'Malta, iżda anke permezz tar-rappreżentanti tiegħu fil-Parlament Ewropew qed ikompli jiġġieled il-ġlieda illi għaliha twaqqaf mit-sena ilu. Il-ġlieda illi jkun leħen qawwi, illi jkun leħen sod sabiex il-ħaddiema tagħna ma jiġu qatt sfruttati. Għaliex dan il-Partit Laburista kien għadu u jibqa' il-partit tal-ħaddiema. U jekk l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista baqgħu jużaw l-enerġija tagħhom ta' kuljum sabiex ikkasbru, sabiex isawtu lil pajjiżhom, aħna nużaw ta' kuljum l-enerġija tagħna, nużaw ta' kuljum saħħitna sabiex inkunu vuċi pożittiva. Vuċi pożittiva favur iċ-ċittadini tagħna, favur l-aqwa interess tal-Maltin u l-Awċin. Għaliex għalina bil-fatti u mhux biss bil-kliem
Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox dejjem u kullimkien. U l-Malti jgħid aħjar tard milli qatt. U wara 140 jum rajna lil Bernard Gregg din il-ġimgħa jistembaħ u jiddeċiedi sabiex jaħtar ix-shadow cabinet tiegħu. Dam 140 jum. 140 jum itellaw jniżżel kif ħajħabbar u jikkomunika d-deċiżjonijiet tiegħu lill-grupp parlamentari tiegħu. U niftakru ma ninsewx. Lorenz Gonzi dak iż-żmien meta kien Prim Ministru kien iħabbar u jqassam id-dekasterju u jagħti demotions billi jibgħat l-SMS u l-messaġġi lill-grupp parlamentari tiegħu. Bernard Gregg mhux bil-wisq aqwa mill-Lorenz Gonzi għaliex id-deċiżjonijiet laqqas biss kellu il-kuraġġ iħabbarhom hu bħala mexxej, imma kellu idaħħal ma' ġenbu lir-Rej Bezzina, il-mibgħut illi ħallewlu ma' ġenbu, ħallilu ma' ġenbu Luis Gallia, sabiex jarrafu għan-nom ta' Bernard Gregg id-deċiżjonijiet u l-qsim fil-portafolli lill-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Gregg wara 140 jum kellu jinqeda bil-messaġġier sabiex iħabbar id-deċiżjonijiet tiegħu. Imbagħad kellu l-ardir il-ħadd li għadda illi jgħajjar lill-Prim Ministru tagħna lil Robert Abela għalinna dan inkompetenti il-Prim Ministru tagħkom għaliex għamel żewġ reshuffles matul sena. U jiena lil Bernard Gregg ngħidlu ħaġa waħda. Nippreferi mexxej bħal Robert Abela illi għandu l-kuraġġ, għandu l-fibra morali u politika li jieħu d-deċiżjonijiet mingħajr biża' milli nofs kabħalek illi trid tinqeda bix-xaperon sabiex tikkomunika d-deċiżjonijiet għax tibża li jduru għalik kif daru għal ta' qablek. Imbagħad wieħed irid jara sa wara li jagħmel da 140 jum jittietu bgħid tittara x'tib ta' deċiżjonijiet kien kapaċi jieħu. Ħafna laqat, ħafna tlejjar, 140 jum. Biex kważi ħalla kollox l-istess da. Ftit bidliet kosmetiċi u l-unika bidliet li kien kapaċi jagħmel kienu bidliet biex inaqqar mir-responsabilitajiet tal-aktar deputati illi kienu viċin ta' Delija. U hawnhekk mill-ġdid tkompli ħierġa id-differenza bejn il-mexxejja, bejn il-Prim Ministru tagħna u bejn Bernard Gregg. Robert Abela, mexxej u Prim Ministru illi kien kapaċi jieħu deċiżjonijiet ħafna drabi diffiċli, jerfa' l-pis tad-deċiżjonijiet illi jieħu, u fuq in-naħa l-oħra Bernard Gregg illi qasbis kien kapaċi jħabbar huwa stess shadow cabinet u wara kemm kieku kien ikun kapaċi illi imexxi lil dan il-pajjiż waqt il-kriżi ekonomika u soċjali d-dinija illi bħalissa pajjiżna flimkien mal-kumplament tad-dinja jinsab għaddej minnha. U għalhekk nistaqsih lil Bernard Gregg. Sur Gregg, kont tagħmel 140 jum taħsibha biex tagħti il-wage supplements lil ħaddiema tagħna. Kienu jagħmlu 140 jum il-ħaddiema tagħna jistennew il-manna tas-sema fl-aħħar tax-xahar. Kien idum 140 jum jaħsibha Bernard Gregg biex jgħin lill-lukandi, lir-restoranti f'pajjiżna billi jagħti inċentiv wara l-ieħor, jagħti vouchers lill-familji tagħna għal darba darbtej sabiex inkunu nistgħu indawru ir-rota ekonomika. Kien idum 140 jum jaħsibha Bernard Gregg biex jiddeċiedi li jagħmel ftehim wieħed wara l-ieħor ma' kumpaniji maġġuri fl-Unjoni Ewropea sabiex ikollna provista u anka moviment tajjeb floti tal-vaċċin. Kienu jagħmlu 140 jum jistennew sabiex jagħmlu dan. Kien jagħmel 140 jum Bernard Gregg biex imexxi l-qudiem miżura waħda wara l-oħra sabiex jgħin l-industriji tagħna ta' pajjiżna sabiex ma jitkisrux u f'Malta għal kuntrarju ta' dak li għaddej f'pajjiżi oħra anke madwarna, madwar l-Unjoni Ewropea, ma jkollniex żieda fil-qatt, żieda fis-sensi, imma kif qed jirnexxielna nirreġistraw f'pajjiżna grazzi għall-għaqal tal-Prim Ministru nirreġistraw iva anke waqt pandemija żieda fil-ħolqien tax-xogħol. Dam jaħsibha u jħobb jidhom jaħsibha Bernard Gregg. Dam jaħsibha wkoll sabiex jirregola lilu nnifsu u jħallas it-taxxi minnu dovuti. Ma damx jaħsibha però u ma jdumx jaħsibha
meta jkun barra mill-pajjiż u meta jistaqsuh minn fejn ġej, jiċħat lil pajjiżu u jgħidilhom li huwa Grieg, hemmhekk ma jdumx jaħsibha. Ma jdumx jaħsibha lanqas biex waqt illi nkunu għaddejjin f'nofs pandemija, waqt illi huwa stess ikun għaddej minn kwarantina, joħroġ minn daru lejlet l-elezzjoni għal ħatra ta' kap biex itajjar lil ta' qablu u jmur jitqarrab għal voti, jieħu bidej il-partitarji fil-gażini tal-Partit Nazzjonalista. U jiena nemmen illi bl-istess mod il-poplu tagħna, il-poplu Malti Wawċi, mhux ser idum jaħsibha biex għal darb'oħra tiġi meta tiġi l-elezzjoni ġenerali jerġa' jafda lill-Partit Laburista. Mhux ħajdum il-poplu Malti Wawċi jaħsibha biex għal darb'oħra jerġa' jafda lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex ikompli imexxina, ikompli jieħu l-aqwa deċiżjonijiet fl-interess ta' pajjiżna, l-aqwa interess fl-interess tal-Maltin u l-Awċin. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, dak kien il-membru parlamentari Ewropew Alex Aġu Saliba, insejjaħ issa sabiex nisimgħu id-diskors tal-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Grazzi nsellmilkom minn dan ir-raħal li fih forsi ma kontx taf Alex Dejnex l-ewwel 15-il sena ta' ħajti u tant iġib li memorji sbieħ. Dan u gvern onest li jieħu id-deċiżjonijiet għan-nies. Għalhekk aħna gvern għan-nies. Ta' kull ġimgħa se nibqa' niġi hawnhekk qudiemkom u naqsam magħkom ir-riżultati li qegħdin niksbu flimkien għall-ġid tal-poplu tagħna, għall-ġid ta' dan il-pajjiż li l-koll kemm aħna tant inħobbu. Il-ħadd l-għadda għamilt wiegħda magħkom li se tibdew tarawna iżjed magħkom fil-komunità, se tibdew taraw il-gvern li jinżel fil-komunitajiet biex jgħix u jħoss l-esperjenzi tagħkom. U bdejna minn din il-ġimgħa. Stajtu taraw preżenza b'saħħitha f'Raħal Ġdid, il-Fgura, Ħaltarxin, Santa Luċija, il-Gudja, bħala parti mill-inizjattiva ta' gvern għan-nies. Nispjegaw ix-xogħol li qed isir minn proġetti edukattivi, ambjentali, proġetti sportivi, dawk għall-kura tal-anzjani, proġetti dwar il-mod kif qed inħarsu lejn is-sigurtà fil-komunità. Nisimgħu iva fejn in-nies iħossu li jista' jsir aħjar. U hekk trid tkun. Umli, mela arroganti, mela issabbat fuq il-mejda meta jkollok xi domanda li forsi ma toġbokx, dak is-sens ta' maturità mhux għal dak li ma joġbokx tajjar ġurnalist li hu matur, il-maturità titlob li tkun umli. U meta tisma' lin-nies hija l-aqwa forma ta' kif turi li int verament tħoss il-polz tan-nies. Fuq kollox qed nuru kemm aħna gvern frisk, gvern enerġetiku, gvern illi minkejja l-pandemija, minkejja l-pressjonijiet kollha li kellna. Semmihom ġew il-pressjonijiet ta' ġimgħa wara ġimgħa minn Marzu tas-sena li għaddiet bqajna enerġetiċi, bqajna friski, bqajna naħdmu, ma qridniex. Forsi konna nkunu ġustifikati neqirdu. Dil-ġimgħa kont f'Kunsill Ewropew online u tibda tisma' x'għaddejjin minnu pajjiżi oħrajn. L-Irlanda waqfu il-bini. Immaġinaw. L-industrija tal-bini waqfet f'pajjiż fejn hija tant importanti bħalma hu f'pajjiżna, kull ma jistgħu jagħmlu huma xogħlijiet ta' emerġenza. Dawn ir-realtajiet li hemm f'pajjiżi oħrajn. U għalhekk l-importanti li nibqgħu napprezzaw kemm f'pajjiżna mexxejna tajjeb, kemm illum qegħdin ngħixu f'normalità b'restrizzjonijiet, imma tajjeb li naraw x'qed jiġri pajjiżi oħrajn. Diskussjoni waqt il-Kunsill Ewropew bejn il-President Ġermaniża
u Prim Ministru tal-Lussemburgu, l-Kanċillier Ġermaniż l-President tal-Lussemburgu, diskussjoni li daret dwar jekk għandhom xinalqu l-frontieri. U t-tweġiba tal-Prim Ministru tal-Lussemburgu kienet jekk talqu l-frontieri jinnalaq l-isptarijiet. U nħalli n-nies imutu. Dak li qed jiġri lil minn xtutna fl-Ewropa li aħna parti minna, mhux wisq il-bogħod minna. Dawn huma r-realtajiet u aħna grazzi għall-ħidma li għamilna għax investejna fis-settur tas-saħħa ma kienx hemm mument wieħed f'dawn l-aħħar xhur fej l-awtoritajiet tas-saħħa, l-faċilitajiet tas-saħħa ma laħqux mad-domanda li hemm li kien hemm ħafna sforz, kien hemm ħafna ħidma. Nsellim lek Kris tal-ħidma li għamilt flimkien mal-bqija tat-tim tiegħek f'dawn l-aħħar xhur. Kienu xhur fej verament iddefinewna, fej iddefinew lil dan il-pajjiż, fej iddefinew lil gvern li jħobb lin-nies u li hu determinat li jkompli jġib is-suċċessi għal dan il-pajjiż. Illum għadna kif ġejjin minn inaugurazzjoni ta' proġett maġġur ieħor, proġett ta' roundabout ta' Santa Luċija, proġett li iddefinixxa wkoll il-viżjoni ta' dan il-gvern. Li l-proġetti jibdihom timeline ċar ta' meta ħajtlestew u jitlestew fi żmien. Infakkarkom, sa ftit ta' żmien ilu, sa ftit ta' snin ilu, x'kienet il-kultura? Ħafna diskussjonijiet fuq proġetti maġġuri mhux maġġuri, jibdew jew ma jibdewx, u jibdew u ma tafx meta ħajjitlestew meta jibdew. Dik il-kultura aċċatnija minn saqajja. U dak li rajna llum f'Santa Luċija, wieħed minn sensiela minn kullana ta' proġetti infrastrutturali beda ħadem kontratturi li huma Maltin, b'ħaddiema li huma Maltin, u lestejnieh fil-waqt. Din il-viżjoni li għandna li nibqgħu naħdmu ħankomplu nbidlu dan il-pajjiż u verament inkomplu ntellaw il-livell il-fuq ta' Malta u għawdex illi tant inħobbu. Fil-ġimgħat li ġejjin se nibqgħu ninżlu fostkom fil-komunitajiet, ħanibqgħu viċin in-nies, nibqgħu nisimgħu, nibqgħu nibdlu, nibqgħu naħdmu fuq fejn għamilna tajjeb u fejn stajna nagħmlu aħjar nirrikonoxxuh u nibdluh għall-aħjar. Hekk kif għamilna din il-ġimgħa meta nidejna il-proposti tagħna dwar kif nemmnu li għandha tiġi riformata l-industrija tal-kostruzzjoni. Industrija kruċjali għal pajjiżna. Minn hemmhekk irridu nibdew, irridu nirrikonoxxu li din l-industrija hija ewlenija għall-ekonomija tagħna, waħda mill-industriji ewlenin. Imma naċċettaw li hemm bżonn intellaw il-livelli. U li ċertu prattiċi tal-passat illum mhumiex iktar aċċettabbli. Dil-ġimgħa fil-Parlament u rejna fejn naraw li għandna mmorru f'dan il-proċess ta' bidla. Nikkumplimentaw irridu it-tisħiħ ta' dan is-settur b'regolamentazzjoni li tkun waħda iktar robusta, imma l-prijorità fil-fema tagħna hija li n-nies ġewwa djarhom għandhom id-dritt għas-serħan il-moħħ li jekk inti ġo darek u għandek bis-swit ir-residenza tiegħek żvilupp li huwa għaddej għandek id-dritt li tkun qiegħed tgħix f'darek fis-serħan il-moħħ u li titħalla tgawdi l-paċi ta' darek. Dan hu prinċipju li m'iniex lest niċċaqlaq minnu. L-industrija hi nnifisha bagħtet messaġġ pożittiv għar-riformi li aħna nidejna. Nidejna qatt leġislattiv, jiġifieri sensiela ta' emendi quddiem il-Parlament bit-twaqqif tal-awtorità dwar il-kostruzzjoni u l-awtorità sodisfatti li wieġbet b'mod pożittiv għal dak li aħna qegħdin nipproponu, għal bażi li għandha tifforma d-diskussjoni għar-riforma f'dan is-settur. L-istess industrija li tajjeb ngħidu li qasqadet tistenna li jkun hemm ir-riformi fil-Parlament għax bdiet taġġorna lilha innifisha u nħares il-qudiem biex dan il-proċess inkomplu mmexxuh flimkien il-qudiem. U nifhem illi kien hemm min saqsamma dalwaqt li nibdew dil-proċess ta' riforma f'mument fej f'Marzu il-qudiem irridu naqbdu il-proċess tal-tisħiħ ekonomiku li nkomplu ndawru r-rota aktar bis-saħħa huwa il-waqt
li nżidu ir-regolamenti għas-settur tal-kostruzzjoni? U r-risposta hija waħda ċara, mhix lest nistenni iżjed. U għaliex se nagħmlu dawn ir-riformi ma jfissirx li aħna se naqsu ir-ritmu ekonomiku, anzi, bil-kontra. Se nkunu qed noħolqu mill-industrija tal-kostruzzjoni settur li huwa aktar sostenibbli u li s-sostenibilità tiegħu tkun waħda għat-tul. Dan huwa l-mod kif titħares lejn l-affarijiet li mhux ir-regolamentazzjoni inħarsu lejha bħala mażra. Dak x'forsi l-ħsieb tal-passat li għax ikollok regolamenti tajbin ifisser li qed toqtol settur jew ieħor. Mhux il-każ. Meta inti qed toħloq regolamentazzjoni robusta ta' settur qed tagħmlu sostenibbli. U dik hija l-viżjoni li aħna għandna. Mhux inwaqfu l-iżvilupp, imma l-iżvilupp inħalluh isir u jsir b'mod sostenibbli. Imma jien ma nistax ninsa lil dik l-anzjana, lil dik il-mara tad-dar illi qed tibża ġewwa darha bħalissa fejn ngħix jien fuq it-telgħin qed isir żvilupp. U nifhem is-sens ta' prensjoni ta' biża li jkollhom nies li ħdejhom jaraw żvilupp li għandhom tqattih li għaddej mal-proprjetà tagħhom li għandhom proċess ta' tħaffir li huwa għaddej li ikollhom ċertu sens ta' ansjetà. U għalhekk iridu nkunu gvern li nifhmu lil min irid jiżviluppa u ninċentivaw lil min irid jiżviluppa, imma rridu nifhmu wkoll lil min huwa impattat bl-iżvilupp. U nemmen li b'dak dal-proċess illi mixjin bih fil-Parlament nistgħu nikkumplementaw daż-żewġ aspetti differenti u lejn hemmhekk irridu mmorru, mhux li interessi differenti jikkuntrastaw ma' xulxin imma li nġibuhom jikkumplementaw lil xulxin. L-istess viżjoni dwar l-ambjent u l-iżvilupp, mhux nikkuntrastawhom, inġibuhom jgħixu f'armonija ma' xulxin. Nistgħu naslu u se naslu. U kien għalhekk ukoll illi dil-ġimgħa fil-Parlament minn barra li komplejna dan il-proċess ta' diskussjoni dwar il-bidla għas-settur tal-kostruzzjoni, ippreżentajt ukoll rapport li kont ikkummissjonajt numru ta' xhur ilu meta kellna l-inċident traġiku ta' Mirjam Paċ li minn hawnhekk insellem il-memorja tagħha, nsellem lill-familja tagħha, familja ta' persuni li ħadd pjaċir niltaqa' magħhom sa riċentement li għaddew minn dbatija sofferenza li ħadd ma jixtieq li tiġri lilu. U rridu nagħmlu minn kollox, minn dak kollu li nistgħu nagħmlu aħna bħala gvern biex dak li ġara ma jerġax jiġri. Mindu tlesta dan ir-rapport ma rqadniex fuqu. Ma rqadniex fuq għax bdejna mill-ewwel bi proċess ta' analiżi ta' rapport li lestew l-erba' esperti, u mbagħad bdejna mill-ewwel nirriformaw il-liġijiet lestejna l-abbozz, ressaqna l-abbozz fil-Parlament u fil-moment li ressaqna l-abbozz fil-Parlament hemmhekk ukoll ippreżentajt quddiem il-mejda tal-Kamra dan ir-rapport tal-esperti, geotechnical expert, perit, imħallef irtirat u avukat. Issa dak ir-rapport huwa l-bażi għad-diskussjoni nisimgħu l-stakeholders kollha dan hu l-proċess li bih nimxu bih, niddjalogaw, nisimgħu lil kulħadd, nisimgħu lin-nies li huma impattati bil-kostruzzjoni, nisimgħu lill-iżviluppaturi, l-kuntratturi, lill-periti, lil kulħadd, nisimgħu lis-soċjetà kollha. U mbagħad id-differenza ewlenija bejna u ħadd ieħor niddeċiedu, nisimgħu, inqisu u niddeċiedu. Permezz ta' l-awtorità tal-kostruzzjoni li se nkunu qegħdin inwaqfu, se niġbru flimkien funzjonijiet li qabel kienu tista' tgħid sparpaljati bejn entitajiet differenti. L-enfasi però tal-awtorità, l-prinċipju kollu warajha li kull meta n-nies se jkollhom ilment, se jkollhom bżonn se jsibu l-awtorità biex tipproteġi d-drittijiet tagħhom. Dak li qegħdin naraw aħna. Li l-prijorità tingħata lin-nies, partikolarment lil min huwa effettwat minn xi żvilupp illi jkollu ħdejh. Il-bidliet maħniex narawhom b'mod iżolat, jiġifieri veru li waqqafna l-att li se jirregola l-awtorità dwar il-kostruzzjoni, imma dan mhux qed naraw b'mod iżolat. Qed naraw riforma holistika fis-settur biex inżommuh sostenibbli, biex l-industrija tibqa' b'saħħitha u fl-istess waqt nibbilanċjaw billi nieħdu ħsieb lin-nies. Miżura ewlenija
għax tista' titkellem, imma meta tasar mbagħad u tibda tgħid imma qed jitħadded biss il-Prim Ministru jew hemm bidliet konkreti. Ħa nagħti eżempju wieħed li jekk int se jkollok żvilupp ħdejk tista' tqabbad il-perit, mhux tista' anzi għandek tqabbad perit u dak il-perit ma jħallsux min għandu l-iżvilupp ħdejh. Dak il-perit iħallsu l-iżviluppatur li qed jagħmel l-iżvilupp. Din hija waħda mill-bidliet fundamentali li qegħdin nagħmlu, bidla li hija importanti u bidla li għandi l-pjaċir ngħid ukoll li il-Malta Developers Association li tirrappreżenta s-settur taqbel magħha, taqbel u għalhekk illi m'hemmx pożizzjonijiet konfliġġenti imma dal-gvern irrid ikun katalista ta' proċess fej l-aspetti differenti, il-periti, il-kontratturi, l-iżviluppaturi, il-ġirien, irrid iwassal biex iġibhom jgħixu f'armonija flimkien. Dak li nemmen li hija wara kollox il-funzjoni tal-politiku. Mhux li toħloq il-kontrasti fis-soċjetà, mhux li toħloq sens ta' dwejjaq, konflitti, u għaliex ngħid pajjiż tant żgħir, pajjiż li tant għandna sabiħ fih. U kapaċi li nġibu armonija ta' pajjiż li jaħdem f'direzzjoni waħda. Li nkomplu nsaħħu dan il-pajjiż, inkomplu noħolqu l-ġid, inkomplu noħolqu t-tajjeb għan-nies, inkomplu ntellgħu il fuq il-livell ta' għajxin, il-kwalità tal-ħajja u hekk inħares il-qudiem għal dax-xhur li ġejjin, xhur sbieħ, xhur fejn nemmen li issa iva se mmorru għal irkupru ekonomiku b'saħħtu għaddejna minn xhur diffiċli. U fadal, għadna ma ħriġniex, u fadal ġimgħat ta' sagrifiċċju x'iridu nagħmlu biex inkunu nistgħu noħorġu minn dan il-moment imma iva mbagħad inħares il-qudiem li naħħarbu, niġru l-qudiem naħarbu niġru fit-turiżmu. Naħarbu niġru f'dak kollu illi jagħmel il-ġid għall-Lawċin u għall-Maltin. U kien għalhekk ukoll illi bagħatna dan il-messaġġ din il-ġimgħa fil-Parlament ta' stedina lill-Oppożizzjoni. Ejja ma noħolqux konflitti fejn m'hemmx lok, fejn hemm dibattitu politiku ejja nagħmluh, fejn hemm pożizzjonijiet ta' prinċipju li jistgħu jkunu ma jaqblux, ejja niddibattuhom, niddibattu l-idejat. Mhux nattakkaw, ma nemmnux f'dik il-politika li nattakkaw lin-nies, niddiskutu l-idejat, naraw min għandu l-aqwa viżjoni għal dan il-pajjiż, min għandu l-aqwa idejat. Kien għalhekk li din il-ġimgħa meta waqqafna l-att, meta qed nitħattu dwar l-att dwar l-industrija tal-kostruzzjoni, għamilna messaġġ, sinjal lill-Oppożizzjoni biex istess taħtar fuq il-bord tal-awtorità rappreżentant tagħha jażlu il-kap tal-Oppożizzjoni sabiex flimkien niddiskutu ikollha rappreżentanza fuq il-bord tal-awtorità jiġifieri fid-deċiżjonijiet ukoll li għandha tieħu l-awtorità. Dawn huma deċiżjonijiet ta' importanza nazzjonali. U meta għandek deċiżjonijiet ta' importanza nazzjonali li se jiddefinixxu il-futur ta' dan il-pajjiż, nemmen li għandna nkunu uniti, gvern, oppożizzjoni, il-poplu flimkien, u nieħdu flimkien dawk id-deċiżjonijiet li huma fl-aqwa interess ta' pajjiżna. Dak gvern fuq kollox li jibqa' il-gvern tan-nies u għan-nies. Gvern li jemmen fis-sigurtà tal-poplu. Li inti għandek dritt li tkun fil-komunità li tista' toħroġ fi triq u ma tibżax. Da sens li tul is-snin iddefinixxa lil Malta bħala pajjiż sigur, pajjiż fejn għandu rata ta' kriminalità baxxa, pajjiż fejn inti tħossok sejf fit-toroq, fejn ferjas partikolarment dawk li huma milqutin l-aktar b'immigrazzjoni ma jkollokx in-nies li jibżgħu joħorġu minn darhom, din hija wegħda li xhur nitkellem dwarha. Mhuwiex sew li jkollok areas f'dan il-pajjiż li jbagħtu minn pressjoni sproporzjonata ta' immigrazzjoni. U bagħatna sinjal b'saħħtu ta' preżenza ta' pulizija fil-komunitajiet, partikolarment dawk l-aktar milquta. Pajjiżna dis-sena, s-sena li għaddiet tas-sena 2020 reġa' irreġistra tnaqqis sostanzjali fin-numru ta' rapporti li kellna dwar reati. Kellna ikkumparat mas-sena ta' qabel ġifieri mal-2019 2500 rapport inqas dwar reati fl-ases tagħna li juri sinjal wieħed. Sinjal wieħed li l-istrateġija ta' prevenzjoni tar-reati hija waħda li qed taħdem. U kif qed taħdem?
bidla ewlenija kellna. Aktar preżenza ta' pulizija fit-toroq. Dik għamlet differenza kbira. Li inti għandek preżenza b'saħħitha ta' pulizija li qed nara ħbieb tagħna fil-korp hawnhekk insellmilhom tal-ħidma kbira tagħhom. Sinċerament, grazzi ta' kemm ħdimtu f'dal-aħħar xhur. Mhix ħidma faċli, nifhem li mhix ħidma faċli tal-korp tal-pulizija, imma qed naraw ir-riżultati fil-livell ta' prevenzjoni tar-reati u fit-tieni aspett ieħor tal-pulizija dak li tinvestiga ir-reati partikolarment dawk tan-natura finanzjarja u li tagħmel prosekuzzjonijiet. U qegħdin naraw dak tliet aspetti tal-korp tal-pulizija kemm qalulna xurilu mhux se taslu qalulna. Ikollna kummissarju ftit tal-ġimgħat wara jew tax-xhur wara terġgħu tibdluh. Ftakru n-narrattiva x'kienet. Mhux biss ġibna fix-xejn dak l-argument, imma llum qed naraw korp tal-pulizija li minn fuq s'isfel qed jaħdem f'armonija fil-prevenzjoni tar-reati, fil-prosekuzzjoni tar-reati, fl-investigazzjoni u fil-preżenza fil-komunità. Tant nemmen fiha dik li għandek il-community policing, preżenza ta' pulizija, in-nies li jistgħu jiddjalogaw mal-pulizija, li jafu li dejjem għandhom da sens ta' serħan il-moħħ li qegħdin fil-komunità u m'hemmx biża'. U dak li rridu naraw, bidliet żgħar imma li f'medda ta' ftit xhur bidlu ta' taħt fuq il-mod kif inħarsu lejn il-korp tal-pulizija. Gburi li reġa' rnexxielna daħlu sens ta' rispett lejn l-uniformi. Snin ilu kont inkun il-qorti u kellna dan is-sens ta' rispett lejn l-uniformi. Dak gburi li rġajna daħħalnieh. Is-sens ta' dixxilpina, sens ta' rispett lejn il-forzi tal-ordni. Bidla illi seħħet għax in-nies hemmnu li hemm bidla tangibbli fil-mod kif jaħdem il-korp tal-pulizija. Kommess li nibqgħu mixin il-qudiem f'din il-ħidma, kommess li nkomplu ninvestu fil-korp tal-pulizija, nsellimlek Byron tal-ħidma kbira li għamilt. F'daw l-aħħar xhur il-ħidma li għamilt fil-qasam tal-immigrazzjoni ara taħsbuh bibtijaj li l-immigrazzjoni problema tas-sajf. Sal-bieraħ jista' jgħidha Byron, u rajtu wara rapportata wkoll, ġifieri dak li qed ngħidu huwa fatt, problema ta' madwar is-sena kollha. Tittaħdem fuq din il-realtà ta' kuljum. Hemmhekk ukoll kulħadd qalilna mhux se solvuha l-problema. Problema ta' snin, ħadd ma sab tarfa u mhux se ssibu tarfa. Ħdimna fuq li ħdimna, il-suċċess li rreġistrajna jista' jarah u jħossu kulħadd, għada jista' jkollna pressjoni ġdida. U nista' niġi nitkellem qudiemkom differenti milli qed nitkellem illum, għaliex hija r-realtà li tista' tinbidel ta' kuljum. U għalhekk kommessi li nibqgħu naħdmu, nibqgħu ninvestu sabiex din il-problema li tant toħloq pressjonijiet fil-komunità tagħna, fis-soċjetà tagħna. Pajjiżna dik hija r-realtà ma jiflaħx iżjed peace. U għalhekk il-pożizzjoni tagħna kontrarjament għal ta' ħadd ieħor li jgħid li Malta mhux fulapp, aħna minna l-pożizzjoni tagħna ċara lokalment barra minn pajjiżna mal-komunità internazzjonali, il-pożizzjoni tagħna hija ċara, m'hemmx dubji dwar kulħadd ma dal-gvern jaf fejn qiegħed u determinat li nibqgħu naħdmu sabiex nkomplu nirreġistraw is-suċċessi li kellna hemm f'dawn l-aħħar xhur. Imma ħbib tiegħi ma nistax illum kif għamel ġew ukoll ma nitkellimx dwar il-pandemija. U r-riżultati kollha li tkellim dwarhom aktar kmieni llum fuq livell ta' immigrazzjoni, fil-ħidma dwar il-korp tal-pulizija fir-riformi li qed nagħmlu fl-industrija tal-kostruzzjoni. Wieħed irid jarhom f'kuntest. Ma kellniex l-iktar sena faċli. Jekk inħarsu lejn l-istorja politika ta' pajjiżna. Nemmen illi kienet probabbilment l-iktar sena qiebsa li fiha stajt tmexxi gvern fl-istorja politika ta' pajjiżna. Dan ma ngħidux jien qed jgħiduh in-nies. Minkejja dan kollu ma qadniex neqirdu, ma qadniex ngħidu issa nistennew il-pandemija tgħaddi u mbagħad nibdew il-programm ta' ħidma. Anzi, bil-kontra. Iktar ma kellna problemi, iktar ħdimna biex inkomplu nbidlu.
Stajna nagħmluh imma għal raġuni waħda. Għax kellna serħan il-moħħ li s-servizz tas-saħħa ta' pajjiżna qed jaħdem tajjeb. Immaġinaw ħbib tiegħi li kieku is-servizz tas-saħħa tagħna krolla, kieku ma konniex ippreparati, kieku ma investejniex bis-saħħa fih, kieku dar riformi kollha li għadd, ma konniex inkunu f'qagħda li nagħmluhom. Kieku konna f'lockdown, ma nimmaġinanix li konna nkunu f'qagħda li nistgħu nagħmlu l-bidliet. Għaliex fiżikament ir-realtajiet ma kienux ikunu jippermettu. Stajna nagħmlu dal-proċess ta' bidliet għax kellna sserħan il-moħħ li l-awtoritajiet tas-saħħa qed jieħdu ħsiebna, qed jieħdu ħsieb il-poplu tagħna. Qatt ma morna l-lockdown u din nemmen li kienet deċiżjoni kruċjali. Kieku morna l-lockdown kien ikollna konsegwenzi li ma konniex nirkupraw minnhom b'mod faċli. Pajjiżi oħrajn ħarsu madwar l-Ewropa kollha. Deħlin għall-lockdown, ħirġin mill-lockdown jerġgħu jidħlu, konsegwenzi ekonomiċi kbar, negattivi, f'pajjiżna rnexxielna nġibu riżultati tajbin u qatt ma morna għal dik il-miżura drastika. Għaliex? Kellna viżjoni ċara. Fejn ħadd ieħor mar għal rata ta' testing baxxa biex iżomm jew jidher li qed iżomm in-numru ta' infezzjonijiet baxxi, aħna imxejna b'politika ta' onestà u trasparenza. Enfasizzajna fuq li nagħmlu żjed testing. U nkunu trasparenti dwar ir-riżultati. Strateġija illa ħadmet. L-isptarijiet tagħna dejjem laħqu mad-domanda li kellhom għax investejna. U investejna bis-saħħa fil-faċilitajiet mediċi. Illum irnexxielna inħaffu l-proċess tat-tilqim minkejja li ħadd ieħor qalilna li l-għar jew fost l-għar fid-dinja. Issa meta tkellem hekk il-kap tal-Oppożizzjoni ħbib tiegħi konna diġà t-tieni l-aqwa fl-Ewropa fil-mod kif konna din il-laqmu fir-rata tat-tilqim. Illum semmija Chris diġà qegħdin l-aqwa fl-Ewropa fir-rata tat-tilqim. F'ħaġa waħda jgħadduna fil-mod li jirnexxielhom jagħmlu l-ħsara lil pajjiżna barra minn xtutna. Anke fuq ir-rata tat-tilqim. Maqdruna bħala li qegħdin fost l-għar fid-dinja. Issa kieku fattwalment kien hekk forsi kont ngħid għandhom biċċa raġun. Imma fattwalment kienu żbaljati. U kif se nħarsu l-qudiem għaliex fl-aħħar mill-aħħar jien qatt ma nħares lura, dejjem inħarsu l-qudiem. Dittinata t-tieni doża tat-tilqima lill-anzjani f'San Vincenz. Sa nofs frar l-anzjani f'San Vincenz ikunu ingħataw iż-żewġ dożi u sal-aħħar ta' frar jitlaqmu biż-żewġ dożi l-anzjani kollha fid-djar tal-anzjani anka dawk privati. Il-pazjenti kollha tal-Isptar Caring Rek li qed jirċievu kura fit-tul ingħataw l-ewwel doża tal-vaċċin. Fl-istess waqt qed jitlaqmu wkoll il-professjonisti mediċi u ħaddiema tal-isptar li nsellmilhom tad-dedikazzjoni tagħhom u ta' kemm għamlu għal pajjiżna. Minn nhar l-erbgħa il-pazjenti tal-onkoloġija li waslu biex jieħdu l-kemoterapija se jingħataw il-vaċċin ukoll. Dan il-gvern għan-nies se jkompli jistinka biex l-implementazzjoni tal-pjan tal-vaċċin issir bl-aktar mod effiċjenti biex nirbħu lura n-normalità. Il-Professur Gawċi li kif tafu ħadd ieħor oġbu jattakka se tkompli taħdem għas-saħħa tal-poplu tagħna. Minn hawn insellmilha u nirringrazzja tad-dedikazzjoni tagħha. Bibtijaj x'faqar oppożizzjoni biex tasal tkun konfrontattiv mas-supretendent tas-saħħa pubblika waqt pandemija. Araw x'faqar oppożizzjoni. U tinsewx li din hija oppożizzjoni li sa ftit ta' jemilu kienet għadha minn kif ħirġa minn xhur tikkritikani li mhux nisma' mis-supretendent tas-saħħa pubblika. Ma nixtieqx ngħid għall-kelma ma vera pożizzjoni ipokrita din. Xhur tgħidilna bħala gvern li maħniex nisimgħu mis-supretendent tas-saħħa pubblika. U f'daqqa waħda nfexxet f'attakk kontra s-supretendent tas-saħħa pubblika. U tafu għaliex? Għaliex is-supretendent tat parir ibbażat fuq ix-xjenza li l-iskejjel
għandhom jiftħu. Dal-konfront kollu min-naħa tal-oppożizzjoni, dal-attakk sottili, mhux biss sottili għax issa rajnih frontali wkoll. Għaliex is-supretendent tat parir xjentifiku li t-tfal tagħna għandhom ikomplu bl-edukazzjoni tagħhom. U jien insaqsi, x'kien l-interess li l-iskejjel jingħalqu? X'kien l-interess tal-oppożizzjoni li tara li t-tfal tagħna tittelfilhom l-edukazzjoni tagħhom? Naħseb li r-risposta l-koll, kulħadd wasal għaliha, riedu chaos fil-pajjiż. Riedu li l-ġenituri tat-tfal ma jmorrux fuq il-post tax-xogħol. Riedu li bil-fatt li l-ġenituri ma jistgħux imorru għax-xogħol iġibu f'diffikultà l-industrija ta' pajjiżna. Riedu li l-ħaddiema ma jistgħux imorru għax-xogħol. Dan huwa ċar, dan ċar. U għaliex kien hemm uffiċjal pubbliku li hija s-supretendent tas-saħħa pubblika li qalet ma jkunx xaqli li ma niftħux l-iskejjel, anke għaliex l-iskejjel huma waħda mill-aqwa għodot li għandu dan il-pajjiż biex tikkontrolla r-rata ta' infezzjonijiet, hemmhekk ġew frontali kontrija. U naħseb li verament qegħdin fi żmien il-pandemija, hemmhekk bdew jaqgħu il-maskri wkoll. U meta inti tara semmejta l-ġimgħa li għaddiet l-attakk li sar minn esponenta ewlenija tal-oppożizzjoni li mbagħad qalu deputati tal-oppożizzjoni qalu ma din mhijiex l-oppożizzjoni. U l-bieraħ rajna interessanti illi ikkummenta l-eks kap tal-oppożizzjoni issa darba u ftaħar li ġaba f'posta lis-supretendent tas-saħħa pubblika. Tafu għaliex? Għax ħadet il-vaċċin. Sajna lil Simon Busuttil nifmu illi qatt ma kellu rebħiet f'ħajtu. U għalih kienet rebħa din. Illi bil-kummenti illi għamlu ftit tal-jiem qabel irnexxielhom iġibu lis-supretendent tas-saħħa pubblika f'posta. X'sens ta' arroganza. X'sens ta' arroganza li inti tasal biex fuq uffiċjal. Insew li kienet li jaxar minn Gawċi. Immi uffiċjal pubbliku li f'daw l-aħħar xhur tantu tant għamlet ġejt għal dan il-pajjiż. U li inti għal skop purament politiku tasal biex tikkonfronta b'dan il-mod. Das-sens ta' superjorità, das-sens li tant idejjaqni ta' superjorità. Mur ġibu dan in-nies kienu fil-gvern x'kienu jagħmlu. Das-sens illi taraħ li għadu hemm bil-fatt wieħed li jkollok il-kap tal-oppożizzjoni tal-lum li ma jiċċensurax lil Simon Busuttil. Sal-lum għadni qed nistenna li jgħid kien żbaljat. Nistenna x'mhux se jiċċensuraħ għax tal-istess pezza. Tal-istess pezza li das-sens ta' superjorità, das-sens ta' arroganza li kif int ma taqbilx magħhom jikkonfrontawk frontalment, hemm kien, hemm għadu u hemm se jibqa'. Għax aktar ma jinbidlu l-affarijiet fih dan l-oppożizzjoni, aktar l-affarijiet jibqgħu l-istess. U dil-ġimgħa ħbib tiegħi rajna kemm għandna kap tal-oppożizzjoni bla idejat u dajjef. Ġimgħat wara ġimgħat, xhur wara xhur nistennew dil-famuża reshuffle, ġie biex jagħmel ir-reshuffle u kellu għamel żewġ records. L-iktar reshuffle li domna nistennew biex issir. L-iktar reshuffle li da meta għaddejja. Ġurnata wara ġurnata wara ġurnata. U l-riżultat finali tagħha taf x'kien? Li daħal kitbulu x'għandu jgħid biex jagħmel ir-reshuffle. Spiċċa ma tkellimx u tkellem ħadd ieħor floku. U flok għamel reshuffle, id-deputati tiegħu għamlulu reshuffle tar-reshuffle. Dar realtajiet li għandna qudiemna. Mur ġibhom kellhom jieħdu d-deċiżjonijiet li ħadna aħna f'dawn l-aħħar xhur. Id-deċiżjonijiet biex salvajna l-ekonomija, deċiżjonijiet fuq l-immigrazzjoni, deċiżjonijiet fuq is-saħħa. Immaġinakom kieku ma konniex qed immexxu aħna f'dawn l-aħħar xhur waqt pandemija u jkollok nies qed imexxu li jiddeċiedu li ma jiddeċiedu qatt.
Issa dan qed nitkellmu fuq reshuffle ta' shadow cabinet. Aħseb wara kieku kellek taħtar kabinet tal-Ministri li tittaħtru f'jumej ġurnata jumej minn elezzjoni. Immaġinakom. U din hija karatteristika ewlenija li llum nemmen li qed tiddistingwi iż-żewġ partiti politiċi. Fuq naħa partit li jbiddel, li jiddeċiedi u jiddeċiedi blat kaxkir tas-saqaj nisimgħu imma niddeċiedu. Mill-banda l-oħra għandek oppożizzjoni li ma tiddeċiedi qatt. Ma tiddeċiedi għax ma tistax. Għax marbuta bil-ktajjen li jżommuha milli tagħmel il-bidla. Aħna nisimgħu fejn żbaljajna ngħidu żbaljajna u nwedu li nagħmlu aħjar. U nagħmlu aħjar, m'aħniex supervi. U dak huwa s-sens tumilta li inti tirrikonoxxi fejn se tagħmel aħjar u tbiddel. U timxi l qudiem. Ħbib tiegħi il-problemi tal-oppożizzjoni tarhom aħna nibqgħu iffukati fuq li mmexxu lil dan il-pajjiż, fuq li nkomplu noħolqu l-ġid. Ħadd ieħor m'għandux pożizzjoni fuq x'se jgħid dwar il-programm taċ-ċittadinanza b'investiment il-ġdid illi nidejna m'għandhomx pożizzjoni fuq id-divorzju, m'għandhomx viżjoni għall pajjiż, ma jafux x'iridu jbidlu, meta issaqsi jgħidulek għax għadha ma waslitx l-elezzjoni u mhux se nniedu viżjoni, realtà m'għandhomx viżjoni għal dan il-pajjiż. Tant hemm konflitt intern, tant huma mitlufin f'konflitt intern li ma jista' qatt ikollok viżjoni meta ma jkollokx l-għaqda. U għalhekk dan l-appell li nibqgħu dejjem maqudin. L-għaqda. Mingħajr għaqda la tmexxi partit u wisq anqas tmexxi pajjiż. U għalhekk dan l-appell kemm jinkburi li mmexxi grupp parlamentari u kabinett li jaħdem f'armonija ma' xulxin. U dan li dik tgħidu li karatteristika waħda ta' din l-aħħar sena li verament kburi biha hi li għandna grupp ta' ħbieb li naħdmu flimkien u li għandna wieħed li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Li fl-aħħar mill-aħħar l-oġġettiv tagħna għala Chris, għala Alex, għala Byron, Dejo, kull min qiegħed hawnhekk u li qed Rosien, Oliver u l-bqija tal-grupp parlamentari kollu. Għala qegħdin fil-politika. Għala biex għada ta' dan il-pajjiż ikun aqwa millum. Biex lill-pensjonanti tagħna nistgħu intuhom pensjoni aħjar. Biex lill-istudenti tagħna nistgħu nofrulhom studji aħjar, biex nistgħu nofrulhom livell ta' edukazzjoni aħjar, xogħlijiet aħjar, investimenti aħjar f'pajjiżna. Il-pożittiv tal-ħajja, il-pożittiv. Nixtiequ u rridu ntejbu l-ħajja tan-nies. Dak għalhekk qegħdin fil-politika. Għaliex tħallna kieku fil-politika? Tħallna biex noqogħdu nitajru, tħallna biex noqogħdu nsabtu fuq id-desks? Le. Tħallna biex ngħajru lill-ġurnalisti li huma maturi, tħallna biex nagħmlu bidla għal pożittiv fil-ħajja tan-nies. U sakemm in-nies jibqgħu jagħtuna l-fiduċja tagħhom li mmexxu lil dan il-pajjiż b'umiltà irridu nibqgħu iwettqu dik il-missjoni tagħna. Magħna taf fejn qiegħed. U quddiem oppożizzjoni li ma tiddeċiedi fuq xejn, aħna niddeċiedu fuq it-temi l-importanti għan-nies. Gburi li din il-ġimgħa ħtart il-Samantha Paġ Gazan bħala t-tieni kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Insellimlek Oliver tal-ħidma li għamilt u qed inħares ħafna l quddiem illi naħdmu flimkien issa fil-missjoni ġdida tiegħek. Nemmen li l-irwol ta' Samantha li kienet attivista f'dan il-qasam għal snin twal se jkun wieħed li iwassal messaġġ b'saħħtu fis-soċjetà tagħna. L-ewwel il-viżjoni ta' dan il-gvern li jkollna aktar nisa leaders fid-diversi setturi ta' tmexxija pubblika. Dan hu l-ewwel messaġġ li batna bil-ħatra ta' Samantha. It-tieni messaġġ elevajna s-settur fl-aħħar reshuffle li għamilna għall Ministeru dak kien messaġġ ieħor ta' kemm nemmnu f'dan is-settur u rridu naraw b'mod konkret li s-soċjetà tagħna tkun iżjed sensittiva għall-isfidi reali li jgħixu fihom
persuni li għandhom diżabilità kif ukoll il-familjari tagħhom. Naf li Samantha se tkun qed taħdem biex issaħħaħ il-kreattività u l-innovazzjoni f'dan is-settur. Se naħdmu 8 fejt is-settur, il-gvern flimkien ħalli nkomplu nelevaw is-settur il fuq. Insellem il-Samantha nawgurala l-ħafna u ħafna ħidma flimkien. U dan hu l-mod kif nagħmlu l-affarijiet, dan hu l-mod li aħna ma nitkellmux biss. Dan gvern mhux biss li gvern għan-nies, gvern li jwettaq. Gvern li jwettaq. Targets ċari, viżjoni ċara, niddiskutu, niddeċiedu. Inwettkom ħidma. Ħidma li mista taqta' xejn fix-xhur li ġejjin. Għada kabinett li mhux se nibqgħu f'Kastilja, għada se noħorġu u niltaqgħu man-nies. Dil-ġimgħa se tiġi imnedija l-Istrateġija Nazzjonali għat-Turiżmu sabiex hemm ukoll b'konsultazzjoni man-nies nagħtu direzzjoni kif se nespandu din l-industrija b'mod ukoll sostenibbli u naraw lejn il-prodott turistiku li aħna se nkunu qegħdin noffru għal pajjiżna għas-snin li ġejjin. Dil-ġimgħa wkoll għandna ħafna u ħafna iżjed ħidma se nniedu il-politika nazzjonali għax-xogħol biex b'konsultazzjoni man-nies ukoll infasslu il-futur ta' pajjiżna fil-qasam tal-impjiegi. U s-suċċess li għamilna f'da settur fl-aħħar snin issa irrid jissarraf f'aktar kwalità tax-xogħol. Dil-ġimgħa se nħabbru wkoll id-dettalji tal-iskema li ngħidejt fl-aħħar tas-sena li ħabbart fl-aħħar tas-sena fejn se nkunu qegħdin nagħtu sosten partikolari lill-industrija tal-bars u tal-każini li kif nafu kienu milqutin u għadhom milqutin bil-miżuri restrittivi minħabba il-pandemija, hemmhekk ukoll konna sensittivi għal bżonnijiet tagħhom. Nafu li das-settur huwa l-aktar li bata minħabba restrizzjonijiet għaliex kellek sitwazzjoni fejn bars u każini kellhom jingħalqu biex naraw li ma jkollniex żieda fir-rata ta' infezzjonijiet. Ma mhux għamilna l-miżura u waqafna hemm, għamilna l-miżura tajna l-weight supplement, imma f'mument minnhom fil-festi tal-miliet minn dak li bdejna nisimgħu mill-laqgħat li kellna mal-stakeholders rajna li ma kienx biżżejjed. U għalhekk għamilna din l-iskema partikolari ta' sosten finanzjarju addizzjonali għal dan is-settur, se nkunu qed inħabbru l-mod ta' kif se jkun qed jitqassam l-ammont allokat u sakemm dan is-settur jibqa' magħluq se nibqgħu attenti li naraw li ma jkollniex lil min ifalli f'dan is-settur, se nibqgħu magħhom u din hija l-wegħda li nagħmel lill-operaturi tal-bars u tal-każini kollha li se nibqgħu magħhom u se naraw ukoll li issa għal-ġimgħat li ġejjin sakemm ikollna dan is-settur li jista' jerġa' jibda jiftaħ, aħna se nibqgħu hemmhekk u se nkunu ta' sosten. Din il-viżjoni tagħna dan hu l-mod kif imxejna f'dal aħħar xhur. U hekk se nibqgħu nimxu sakemm ikollna r-ritorn għan-normalità. Ma ħanħallu lil ħadd waħdu. Ma ħanħallu l-ebda impjegat waħdu, l-ebda ħaddiem, l-ebda business dil-ġimgħa kelli x-xorti. Ix-xorti li nawgurajna proġetti ġodda, investimenti privati ġodda, mort fost oħrajn għand Lodzo Group u tara l-mod ta' kif ħadmu f'dal aħħar xhur isemmulek miżuri ewlenija li bħala gvern żammejnihom in business il-weight supplement. Li kieku ma tajniex il-weight supplement, dan in-negozju bħal ħafna negozji oħrajn probabbilment illum huwa magħluq. U issa li qed inħarsu lejn il-bidu tal-irkupru ekonomiku kienu jiġu f'qagħda li għad iridu jibdew jerġgħu jingaġġaw il-ħaddiema biex forsi jerġgħu jiftħu bil-weight supplement. Żammejna dan negozji għaddejjin u llum issa li qed inħarsu lejn il-bidu tal-irkupru ekonomiku għandhom il-ħaddiema qegħdin hemmhekk qegħdin joffru is-servizz lesti qegħdin up and running biex mal-mument li nistgħu mmorru lura lejn in-normalità qegħdin hemmhekk biex ikomplu jaħdmu u nkomplu nħarsu l-qudiem. Imma l-muni ħaġa waħda. Ħaġa waħda messaġġ li ħadd mingħand is-sidien ta' dan in-negozju u mingħand il-ħaddiema fuq kollox.
xi ħaġa li vera laqtitni hu li minn negozju, minn viżjoni ta' negozju privat tolqot prinċipju ewlieni li għandu dan il-moviment, il-mobilità soċjali. Tkellimt ma' numru ta' ħaddiema li qalu li aħna bdejna ma' dil-kumpanija bħala cleaners, impik modest. Impik din jutus ukoll, imma impik modest. Illum huma managers f'din il-kumpanija. U mhux wieħed kien hemm waħda, numru ta' ħaddiema li din il-kumpanija daħlu jaħdmu magħha numru ta' snin ilu bħala cleaners u telgħu skala u llum huma managers. U dak li nixtieq jiena li nara li aħna bħala moviment f'dan il-pajjiż nagħtu opportunità lil kulħadd. Opportunità lil kulħadd. Ġej minn fejn ġej u x'inhu twemmin tiegħek. Jien ma jinteressanix mit-twemmin politiku tan-nies. Jien inħares biss lejn qabbiltajiet. Lejn xi jixtiequ n-nies, lejn l-aspirazzjoni tan-nies. U aħna bħala moviment irridu niffaċilitaw illi l-aspirazzjoni tan-nies issir realtà. Kulħadd għandu aspirazzjoni f'ħajtu. Dawk il-persuni, dawk il-ħaddiema li tkellimt magħhom illum, kellhom aspirazzjoni f'ħajjithom. Kellhom ħolma. Il-ħolma li kellu l-imprenditur 25 sena ilu meta fetaħ in-negozju beda minn xejn. U llum ħoloq imperu ċkejken. Imma ma nesix il-ħaddiema u fil-miġja tiegħu li saħħaħ in-negozju tiegħu, li kabbar in-negozju tiegħu, ma nesaqat lil ħaddiem u ra li l-ħaddiem jitla tarġa' miegħu. U tela l fuq u l-ħaddiem tela miegħu. U min għandu twemmin soċjalista, u aħna kburin li għandna twemmin soċjalista, dak li jara li l-ħaddiem iż-żgħir ittellaw il-fuq. Ittellaw il-fuq. Mhux billi tbaxxi n-negozji l-isfel, bil-kontra n-negozji timbuttom ħajtilgħu il-fuq imma ittella lil ħaddiema magħhom. U dan huwa prinċipju hemm fejn tara l-prinċipji tal-gvern u l-prinċipji tal-privat li qed jiġu flimkien. U kemm nieħu pjaċir meta nara dal-moviment illi flimkien gvern, privat, is-setturi l-oħrajn kollha jiġu flimkien u nħarsu lejn viżjoni komuni għal dan il-pajjiż li nkomplu intellaw il-kwalità tal-ħajja tan-nies il fuq. U għalhekk li magħna tafu fejn qegħdin. Id-deċiżjonijiet se nibqgħu noħduhom. Tlajna b'dik il-weda bħala gvern u kommessi li nibqgħu wettquha. Aħna rridu li nibqgħu gvern għan-nies, gvern li ħares lejn prosperità ġdida għall-Lawċin u għall-Maltin kollha. Nirringrazzjakom. Grazzi ħafna. Grazzi l-Prim Ministru l-Mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela, grazzi wkoll is-segwaċi kollha lilkom preżenti. Grazzi ħafna nawgurawlkom kumplament tal-ġurnata tajba, grazzi.